Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien intervistat minn Katriel, it-tfajjel li rebaħ il-qlub tal-Maltin u l-Awċin bl-appelli tiegħu f'Xarabanku fl-Istrina. F'xenarju mill-isbaħ u mill-aktar informali, Katriel staqsa lil Joseph Muscat dwar temi diversi, dawk personali kif ukoll dawk marbuta max-xogħol tiegħu bħala Prim Ministru. Fost oħrajn, Katriel staqsa lil Prim Ministru dwar il-possibilità li aktar Maltin jieħdu kura f'pajjiżna u mhux isifru barra. Hawnhekk il-Prim Ministru tkellem dwar l-impenn tiegħu u tal-Gvern li s-servizzi jiżdiedu, għalkemm spjega li mhux dejjem possibbli. Żvela li qed tkun installata sistema ġdida fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija. Illum bagħtuli ritratti tal-Cat Suite jgħidula l-ġida, l-apparat il-ġdid tal-qalb li inxtara dal-aħħar u ħaġa installat u għalhekk ħafna nies mhux ħajkollhom għalfejn jmorru barra. Għandna il-Brain Lab ukoll li huwa qasam ġdid fejn mhux ħajkun hemm bżonn illi jinbagħtu nies barra. Katriel kellu wkoll din l-idea għall-Prim Ministru. Forsi nagħmlu xi website. Li tfal jibdew jibbu xi jixtiequ jew kollhom naf ħanajdek bżonn xi ħaġa jew xi idea u dil-website taraħħa inti. U l-Prim Ministru oġbitu. Nistgħu nagħmlu wata. Toġbok. Iva, nagħmlu jisam microblogging site jgħidula. Sta ngħidilhom biex jieħdu ħsieb nagħmlu wata. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll jekk hux pjaċir li wliedu jidħlu fil-politika. Il-verità ma naħsibx inhu pjaċir ħafna. Għax ngħid din hija ħajja li nkun għamilta jien u ngħid ħanerġa' nibdija mill-ġdid. Imma nieħu pjaċir minn naħa l-oħra għax nara li jridu jkunu ta' servizz. U ma setax jonqos li Katriel jistaqsi fejn ikun il-Prim Ministru 10 snin oħra. Naħseb inkun qiegħed inħares lura lejn dan il-perjodu bħala perjodu